Meta għażlu Gvern Laburista, il-Maltin għażlu valuri b'saħħithom b'opportunitajiet lil kulħadd, l-ugwaljanza, il-ġustizzja, il-ħajja u l-ambjent. Dan qaluh id-deputati Laburisti Rozjen Kutajjar u Stefan Zrinzo Azzopardi f'konferenza tal-aħbarijiet li matula irreferew għal sensiela ta' dikjarazzjonijiet li saru minn esponenti tal-Partit Nazzjonalista, fosthom dik tad-deputat nazzjonalista David Stellini li il-PN tilef l-elezzjoni li għaddiet għax il-Maltin ma jagħtux każ il-valuri bħalma jagħmlu l-Ewropej. Tista' inti tkun profit driven bħala persuna. Inti tippreferi li l-profit għaddej, inti għandek l-investiment għaddej tiegħek kontent qiegħed f'ħajtek kontent għax il-flus ġejjin. Però tista' tkun ukoll persuna values driven. Kummenti klassisti li sabu l-appoġġ tal-kap nazzjonalista Adrian Delija b'Stellini saħansitra qal f'artiklu f'The Malta Independent li min bħalu those of us għandu ħajja komda għax jaqla 50,000 euro jew aktar, għandu standards iktar għolja brabta mal-ħajja pubblika. Kummenti li fi kliem id-deputati Laburisti maċ hemm posthom fil-politika Maltija, dan għaliex il-Maltin huma nies onesti u kburin pajjiżhom. Dikjarazzjoni li turina li l-Partit Nazzjonalista kien u għadu arroganti. Hija tal-mistħija li deputat ġdid diġà inħakem mill-klassiżmu u l-arroganza tal-Partit Nazzjonalista u jasal jgħid dak il-kliem dwar il-poplu Malti u Għawġi li żgur u mhux forsi joss ħafna valuri u kien għalhekk li fl-aħħar elezzjoni reġa' għażel biex dan il-gvern ikompli jmexxi l-pajjiżna. Bil-Maltin fl-aħħar snin għażlu valuri b'saħħithom u qalu le għall-mentalità klassista tal-imoddi. Biż-żewġ kelliema għamlu referenza ċara għal valuri li għażlu il-Maltin fl-aħħar snin. Il-poplu għażel moviment favur it-kabbir ekonomiku, favur il-ħolqien tax-xogħol, favur it-qassim tal-ġid biex ngħinu l-kulħadd, moviment favur aktar ugwaljanza fil-pajjiż, moviment favur aktar drittijiet ċivili, favur ambjent aħjar, favur aktar deċiżjonijiet fuq in-naħa tan-nies, moviment li fl-aħħar mill-aħħar dejjem qed iżomm lilu nnifsu favur in-nies viċin in-nies biex naraw li huma l-aħjar deċiżjonijiet li għandna nieħdu biex in-nies il-poplu kollu ikollu l-opportunità li jimxi l qudiem.